Meta tidħol fid-dar tal-familja Rawzi, mal-ewwel tħossok mill-quwa. Fuq is-sufan tistennina sibna l-iċkejkna Franċeska li bidt bis-sima tagħha mal-ewwel tisraqlek qalba. Ta' tliet snin Franċeska diġa qed tkun strumentali biex tqajjem għarfien fuq l-inklussività. Michelle u Franċeska tispjega li se qed taf li t-tifla tagħha kellha l-kundizzjoni ta' Down syndrome ftit tal-ħin wara li twildet. Mela jiena ħadt l-aħbar wara li twildet, ma kontx naf qabel, jiġifieri wara li twildet, l-għada filgħodu ġew jgħidulna li għandha Down syndrome għalkemm meta twilet jiena ħadt idea li kellha Down syndrome. Ovvjament dak il-ħin tuħu xokk. Bħal kull ħaġa oħra li ma tkunx qed tistennija ħadd iħu xokk dak il-ħin. Però ma ħadtinniex ħafna ħin aħna wara qisu 24 hours ġejna ftana u bdejna naħdmu għaliha biex ovvjament timxi l qudiem. Qed isqar li l-fatt li t-tifla tagħhom għandha Down syndrome ma ffettwatilhomx ħajjithom. Imbidlet għaliex ovvjament ma kellniex tfal hawnhekk u għandek it-tfal bħal kull familja oħra tinbidel daqsxejn il-ħajja għaliex imbagħad trid taqsam il-ħajja tiegħek magħhom ukoll. Però id-Down syndrome ma kinitx li għamlet differenza għaliex okej ikollok ftit iktar terapija meta jkun użar, però ovvjament issib il-ħin għaliha u tagħmilha kellha fiżjo, kellha bżonn il-fiżjo, early intervention li l-huma da tagħmilha. U dawn kienu trattamenti li kienu jiġu id-dar jagħmlu għomla. Allura ma kienx tkun daqshekk problema, aħna konna nkunu hawnhekk u jgħinu lilha. Early intervention għadna nagħmluha anke issa li xtejn ħafna fit-tfal li għandhom Down syndrome. Minkejja li Franċeska qatt għandha biss tliet snin, il-ġurnata tagħha hija mimlija daqs bajda. Għaddejja minn attività għall-oħra. Franċeska dik hija l-passjoni tagħha ma' ħafna affarijiet oħra li tagħmel għaliex ix-xedjul tagħha dejjem impenjat u timpenja lilna. Għaliex Franċeska tagħmel music ukoll, tmur il-music u tmur il-ballet u top ħafna timmodella u r-ritratti. Allura ovvjament kull min jistidina naraw kif nagħmlu u noħduha għaliex top. Fost dawn il-passatempi, il-modeling huwa l-iktar għall-qalb Franċeska. L-ewwel darba li ħadtha kienu stidnuni biex tagħmel fashion show u kif ħadtha indunajt li kif tmiss ma' catwalk tifla tinbidel. U l-ferħ li jkollha fuq hawn l-eċitament kienet tispiċċa teċita lili wkoll tant kemm tħu pjaċir u minn hekk indunajna li hija xi ħaġa li tħobb tagħmel u jiena qed li hija xi ħaġa li tħobb tagħmel immexxija għaliha. Michelle tistqarmana li għall-ewwel kienet ftit imħasba dwar il-fatt li t-tifla tagħha tibda tieħu sehem f'kompetizzjonijiet tal-modeling. Iżda riedet li permess ta' Franċeska tqajjem awareness li kull tifel u tifla jistgħu jirnexxu f'ħajjithom. Dik kienet ftit challenge għalija wkoll iktar milli għalija għaliex jiena kont ngħid it-tfal mhux tajjeb iddaħħalhom f'competitions, ma tantx kont naqbel magħha li x-tfal huma kollha sbieħ kollha Halloween. Però r-raġuni li għamilnija hija peress li Malta l-ebda qatt ma kien hemm tfal b'Down syndrome li daħlu f'competitions ma' tfal oħra. Allura ddeċidejt li nagħmilha anke biex niftħu triq għal tfal oħra biex il-quddiem ma jaqtawx qalbhom il-parents u jdaħluhom. Mhix kwistjoni li tirbaħ u titlef u daw l-affarijiet huma sekondarji. L-importanti li tieħu sehem li qed tieħu sehem hemmhekk ma' tfal oħra dak huwa step kbira l-Malta għaliex aħna konna għadna naqra lura fuq dan l-att. Finalment Michelle tappella biex it-tfal sa minn età żgħira nagħtuhom ċans jagħmlu dak li jħobbu. Jiena nemmen li għandna nemmnu ħafna fihom iktar. Għaliex ovvjament mhux it-tfal kollha ħajħdu gost jimmudellaw. Insibulhom dak li huma jieħdu gost jagħmlu u meta ssib u ovvjament il-parents isibu dak li tfal jieħdu gost jagħmlu jippuxjawhom fih u jmexxuhom għaliex żgur li jirnexxu u ma jaqtawx qalbhom għaliex kif jagħmlu dik ix-ħaġa li jħobbu jagħmlu ħajkunu qed jieħdu gost jagħmluha huma u inti ħad tkun qed tieħu gost tarhom jagħmlu dak li tfal oħra kapaċi jagħmlu. Try everything.